F'intervista fuq il-gazzetta It-Torċa, il-Prim Ministru Roberta Bella rrisponda n-numru ta' mistoqsijiet fuq l-ewwel 6 snin ta' tmexxija tiegħu. Meta mistoqsija għalfejn il-Partit Laburista għadu jgawdi minn daqstant appoġġ, huwa spjega li din il-fiduċja tirrifletti l-fatt li l-Gvern Laburista kien gvern għan-nies. Dan hekk kif minkejja kull sfida qatt ma ħaddan l-awsterità imma minflok investa fin-nies. Tant li ġab bidliet li sa ftit snin ilu il-pajjiż ma kienx joħlom bihom. Filwaqt li elenka diversi kisbiet tal-poplu matul l-aħħar snin, Dr. Bella sostna lil Malta Vision 2050 li se tkun varata dal-waqt se tkun l-akbar bidla li ra pajjiżna mindu tħanna fl-Unjoni Ewropea. Mistoqsi fuq kif lilin minn aktar flus fil-but fejn huma l-prijoritajiet tal-Gvern għall-familji. Dr. Bella sostna li jrid li jkun hemm aktar ħin ta' kwalità għalihom li jgħixuh ma' wliedhom u mal-ġenituri tagħhom u fl-isbaħ ambjent. Il-Prim Ministru kwota wkoll statistika Ewropea li turi li mentri fl-2019 ħaddim Malti kien jaħdem medja ta' 39 siegħa, illum dan naqas għal 37 siegħa u dan mingħajr ebda tnaqqis fit-dħul. Anzi dħul żdied grazzi għal ftehmiet kollettivi bla preċedent. Dan filwaqt li elenka l-lista twila ta' proġetti ambjentali li għandu l-Gvern, inkluż Forti Manuel, il-White Rocks, Forti Campbell u Forti Tinje. Fuq is-suq tal-proprjetà l-Prim Ministru fakkar fil-ħafna skemi li daħlet l-amministrazzjoni mmexxija minnu li ma' skemi se jkunu qed jiġu estiżi u mtejba. Fosthom l-Equity Sharing Scheme li issa se tkun qed tapplika anke għal min għandu 25 sena. Semma wkoll skemi ġodda bħal dak tal-housing affordably fejn proprjetà se tinbih bi prezz anqas minn dak tas-suq. U għafakkar kif Malta tibqa' wieħed mill-aktar pajjiżi fejn il-familji huma sidin ta' darhom. Fl-intervista tiegħu il-Prim Ministru sostna wkoll li l-Gvern se jkompli jtejjeb id-dħul tal-pensjonanti. Għal daqstant il-Gvern se jieħu miżuri biex aktar nisa anzjani jiksbu pensjoni.